Il-Kummissjoni Ewropea qed terġa' tantiċipa li mill-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku u anke l-inqas rata ta' qatt kemm din is-sena kif ukoll fis-sentejn li ġejjin. Fl-aħħar tbassir tagħha ippubblikat it-tnejn din l-istituzzjoni Ewropea tennit li anke id-deficit ta' pajjiżna se jkompli jonqos minkejja l-għajnuna bla preċedent mill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela, inkluż tnaqqis qawwi fit-taxxa. Dan kompletament differenti mill-bqija tal-Unjoni Ewropea fejn deficits nazzjonali se jibqgħu jiżdiedu minkejja deċiżjonijiet ta' awsterità mill-gvernijiet li tikomplu jabbu l-akbar piżijiet fuq il-popli rispettivi tagħhom. Ir-riżultati sinifikanti ta' Malta u l-aqwa fl-Ewropa ġie nnutat ukoll minn Politico fir-rapportaġġ tagħha. Fit-tbassir tagħha il-Kummissjoni qalet li tkabbir reali ta' Malta mistenni jibqa' b'saħħtu fir-rata ta' 4% din is-sena, igwidat primarjament mis-saħħa tal-flus fl-idej tal-familji u n-negozji, waqt li tkabbir fl-industri bħat-turiżmu, il-gaming u s-servizzi professjonali qed isostnu iżjed din il-qagħda pożittiva. Dan kollu jikkonferma l-għaqal tal-Gvern Laburista li jżomm il-politika tiegħu li jinvesti fis-soċjal u jibqa' isostni kemm il-familji kif ukoll in-negozji, inkluż bis-sussidi l-enerġija u miżuri ta' appoġġ biex ikomplu jinvestu fil-kwalità tal-ħajja u l-iżvilupp qed ikollu suċċess mill-ġdid u dan mhux biss għad tkabbir ekonomiku imma wkoll biex jonqos id-deficit. F'dan ir-rigward il-Kummissjoni irrimarkat kif il-Gvern irnexxielu inaqqas id-deficit għal 3.5% sa l-oħra mill-4.4% fl-2023 waqt li din is-sena se jkompli jonqos għal 3.2% grazzi għal kundizzjonijiet ekonomiċi favorevoli bħal tnaqqis fit-taxxi lil ħaddiema kollha. Dan waqt li s-sena d-dieħla meta jerġgħu jonqsu it-taxxi għal ġenituri li jaħdmu, id-deficit jonqos għal 2.8% u 2.6% fl-2027. Min-naħa l-oħra l-awsterità fl-Ewropa qed tkompli twassal għal deficits akbar u ekonomiji iżjed dgħajfin li qed jispiċċaw jaqtu anka dak li ċittadini minn dejjem kienu imdorrijin bih. Il-Kummissjoni Ewropea tinnota wkoll kif is-suq tax-xogħol f'pajjiżna se jibqa' jikber waqt li Malta se jkollha l-inqas rata ta' qatt sal-2027 b'inqas minn nofs il-medja Ewropea. Dwar dan ukoll ikkummenta il-Prim Ministru Robert Abela li fuq il-midja soċjali qal li tbassir tal-Kummissjoni Ewropea ikompli mar-ratings qawwija tal-ġimgħa l-oħra minn Moody's u Scope u jikkonferma li pajjiżna se jibqa' l-aqwa fit-tkabbir u l-impjiegi.